U jiena ngħid kif tista' inti bħala politiku meta tara dak kollu li qegħdin ngħidu, qegħdin nitkellmu zero tolerance aħna għall-vjolenza. Imma jekk tkun provokat inti tirreaġixxi bil-vjolenza. Niftakar li ma kallimx bl-istess mod meta Joe de Bono Grech fil-Parlament u għal Malin Farrugia li se niġi għalli jkun ifak. X'inhi d-differenza bejn dak li għal Joe de Bono Grech u dak li għal Josie Muscat? Li għad huwa illi meta inti tara il-kuntest. Sowa, mela Joe de Bono Grech kien verbalment violenti u kont ikkundannajta jiena, tista' tmur tfittex fir-records tal-Parlament, jiena kont ikkundannajt dik importat ħallini nwieġeb il-mistoqsija ta' Tim. Għaxettajt il-kuntest qatt m'għandu jkun raġuni għalfejn tinstigar violenza. Mhux ħajiskriga. Qatt ma qabel mal-violenza, ikun xi jkun il-kuntest. Ħankompli nwieġeb il-Tim. Okay, mela. Jiena kundannajt il-vjolenza verbali ta' Joe de Bono Grech. Il-kuntest kien illi aħna bħala parlamentari konna inna nkunu verbalment violentati minn Malin Farrugia.